L-Oppożizzjoni kitbet u talbet uffiċjalment lill-Gvern biex il-Ministru għall-Ambjent José Herrera jispjega fil-Kumitat Parlamentari dwar l-Ambjent fejn waslet ir-reviżjoni tal-Fuel Stations Policy. Dan kif inhu dmiru u wara li din ir-reviżjoni kienet imħabbra mill-istess Ministru Herrera 9 xhur ilu. Ħabru dan il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi u Marta Sportelli. L-Oppożizzjoni qalet li tinnota li l-Gvern qed jagħmel minn kollox biex jevita din it-talba u qed ikaxkar saqaħ biex jilqa' din it-talba li saritlu għad-diskussjoni fil-Parlament dwar din ir-reviżjoni. Dan wara li l-Gvern għażel li ma jilqax it-talba li saritlu mid-deputati tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi u Marta Sportelli. Għalhekk l-Oppożizzjoni fil-waqt li tinnota b'dispjaċir u tħassib kif il-Gvern ma aċċettax it-talba li saritlu, tibqa' tenni t-talba tagħha. L-Oppożizzjoni tistenna li f'suġġett bħal dan il-Gvern ma jibqax jitnikker u jlaqqa l-Kumitat Parlamentari għall-Ambjent jekk hemm bżonn qabel il-ftuħ mill-ġdid tal-Parlament ix-xahar li ġej biex il-poplu ikun infurmat.